Buongiorno Benny. Buongiorno Benny. Buongiorno Benny. Buongiorno Giovanni. Buongiorno Benny. Buongiorno. Buongiorno Benny. Buongiorno Benny. Buongiorno Benny. Buongiorno Benny. Buongiorno Benny. Mela finċat li kux lejna. Mela jimblamuħ. Issa na naddi għatta u mejn iġibu miegħi li Benito. Użaw muftit għandek kif niġi lura ngħaddi għalih jiena mbagħad. Inti għaddu mill-belt? Għandi ftit ġiri u ftit qadi u rrid ngħaddi nixtri tibdila ġdida wkoll. It-siju Pippo ħareġ. Ilu li ħareġ suppost ġejjed l-uffiċċju bħalissa. X'jiġifieri suppost bħalissa qiegħed l-uffiċċju? Mhux l-uffiċċju jrid ikun? Jiena fejn mar, il-beraħ ċempitlu qalu li ma daħalx għax-xogħol. X'jiġifieri ma marx għax-xogħol, mela fejn tridu jmur? Jien naf, intaf lilek qallek, u qasek ma jgħidix taf li importani, konċi darba noqgħod ninkwieta u noqgħodlu għal kollox, immissa daqsik. U jagħmel fattih u jien nagħmel fattija. Mela finċat li kux, sakkar warajk lejna. Laqt. Stenna ftit. Mela sewwa ranġlu mid-dera. Bil-lestaġġ. Bil-lest, għana xħad għamil Dumbenik, ma jistax ikun. Jew il-knisja jew għaw. Qabel kienu jġu ġovanu Sor Robert, għedla għadit. Fimni għax, Sor Robert għaw ġizi. Għandhom ċemlu fil-konvent. U Ġovan, ma nafx tal-minnu jien. Inti għax ma taċ il-konsil parrokjali, għedla għadit. U għax konsil parrokjali għamx. Inesistenti, spiċċaw għal kollox. Mġiet ma s-suħomx? Jien ma soħomx. Ekkeċ jagħmel barra kollha, ma fihomx ħobs u nibda mill-Każel l-Aħmar barra. X'għamel? Ġef xi ħaġa għedilhom. Għandi ġef l-istonku Dumbenik. X'kiet idnila? Ma kien xejn, ma kienx ġabtit. Għedek li għandek, dollu kil xi ħaġa. Laqqas kafe għadna maħartu dal-lejn ma laqċa jimmajn. Inkwiet Dumbenik, inkwiet! Ekkwit. Kif mhux jgħidu d-dulena? Dal-lejl għadna minn ġildin. B'sartu jien. Kull ma tekkom xi ngħidu lena, ma tiġix għal-qudies u dolodu ma rajtix. Ma rajtix? Ġifiri ma rajtlek xejn. Jekk ma rajtix, xurta dajdi. Kellek xi ħaġa għanġ. Le, xejn. Għet jaddi li da xejn l-istonku issa. Ħammur il-knisja jien. Berk. Għad. Lukanda. Xabel bar maħaxi xaret l-ussu. Għatel il-kurzita, net. Jaqabuk ma jsuqx. Ejwa għalix? Għax għadu kam jaqbad tal-linja. Għax għandu għadi għal-bet. U ma tafxin ma toħudlux kopja dak. Dejqo jgħid, t-traffiku. Mfatt tal-linja jaqbillek. Zgur, biex ma jatux fil-għajn net. Ma jatux fil-għajn. Xettaj bija di. Tarjiħa di kassa l-emżu. Ejba, kellemtu. Emma mux tal-li ma jriċ ma taxkazi u ma jriċ jgħati jgħabbija. Emma ħajketx xi ħaddima mill-lukanda ta'
Da ma nafx għal il-lukanda bit-telfa taħdem qal. U l-irsa t-tazawla. Sana, l-prova nsib xogħol x'imkien, no? Ej, laqwa li kulli lira hawnhekk fil-butta. Xejxejn ħles minnek jien. Il-madoffi kemm ser tara nikraħ int. U le, Johnny, ma diġa għetlek id-deċidejt. Rabbi laqal. U tiżżewweġ, hu? Għazgur, nizzawieċ. Daqsek inkwetajtom it-tiju Beni, t-sija Ġizella, l-lommi daqsek. Niprofa kemm niprofa lilkom in-nisa ma nifhemkom qatt. Bye! Ciao, isse. Għalhekk importanti żmien in-novizjat huwa żmien ta' prova u preparazzjoni qabel ma tagħmel l-aħħar deċiżjoni. U jintejt li qalbi qatt ma nasal għalija dik id-deċiżjoni. U minn tuġġilidna mal-madri, aktar qabdetni konfużjoni. Għadek tkellem fuq hekk u issa dik għaddiet u marret. Walla ħares nieħu għalija jien kieku ili ninżajt u tlaqt minn dan il-kunvent. Mint ma tieħu Roberta, int rabbejt ma' sorijiet. U inti drajt f'ħajja ta' tamur u xalar bla razan. Dik il-ħajja xi kultant terġa' tiġi lura binti. Dik hija biss ix-xibka tax-xitan. Mint lilek, min qallek li jien irrid nerġa' lura lejn dik il-ħajja? Forsi nsib ġufni sew, niżżewweġ. Sagrament sabiħ iż-żwieġ. Avvolja mhux kollox wartu żgħar taf. Anzi inti missek taf. Ħares ħarsa madwarna. Ma l-ewwel tinduna kemm għandna tfal ġejjin minn familji mkissra? Jien qed tgħidli li jien jekk niddeċidi niżżewweġ iż-żwieġ tiegħi ħajkun imkisser ukoll? Mhux qed ngħidlek hekk. Qed tgħidlek li meta tagħmel l-għażla tiegħek isli l-aħjar għażla lik. Darba bdejn Iva, imma tlieta le. Le, dik mixi. Żgur li mixi. Iva, dik jiena, żgur. ċert issa, ċert li. Għad li xi ħaġa? Min tixtarafni? Nafek jien. Insejtni, konna iltqajna fi festa jekk niftakar sew. U tifker konna sfinna mal-marċ, tiftakar? Jista' jkun. Xef li jismek? Għandek raġuna x'għabdi metlekx. Jien Mike. Mike. Tlafti ta' ħdejja Mike għan nitkellmu ftit. Għandek raġun ekku. Mike, mux isem ġdid għalija? U inti ġinsi jux. Żgur issa niftakar il-marċ il-festa. Kemm konna sfinna u tħaqna? Isma, inġib lek xaġa xtixrab? Le, thank you. Ma naħseb issa-ħjar tmur biddel għax minn jekk kemm ħajrabjom jgħat il-boss jgħal. U l-boss ma jgħid xejn tibżax. Jiena fil-vaganzi naħdem għax għadin istudja. Aha, x'tistudja sabi? Il-mediċina. Għax xi tabi? Nisperaw wara kollox dik x-xewqa tiegħi. Edha waħdek? Le, edha ma' Johnny. Ħallejtek mela ta' li ma jmurx jiġi u jibda jaħseb ħażin. U le, għax tinkwieta Johnny mhux jataw nillu. Kollox aħna friends biss. Tassew? Allura, ekk ma tieħod, ekk għamilt li koraġġ. Ġibtlek ftit kafe dun Beni. Ħalli terapina, grazzi. Problemi? Iva, problemi, Serafina. Il-konsil parrokjali hemm bżonn jinbidel, irrid nagħmel bidla radikali fih. Nofshom irridu jtiru. Nibda ta' Gazell l-Aħmar u nispiċċaw Ġovan. Inti taf x'inhu l-aħjarux? Imma li kont minnek wieħed bħal Ġovanni bżalih. Dejjem sibtu tarka meta ġej bżonn. Taf kemm li ma narajħ il-Ġovan, Serafina. Taf kemm? M'għandekx tort. Dal-aħħar, kull ma qed jiġri fir-raħal dejjem fuq huwa għat-tort. Raġel mill-aħjar Ġovan. Jipprova jagħmel il-ġid u jiġi interpretat ħażin.
Poċċi bil-qera Serafina. Jaw. Sawat naħseb jien? Skont x'qed taħseb dum Benit? Meta toħroġ fil-għaxija. Ma Giovanna tkun jaw? Tifhimniex ħażin Serafina. Jien mhux ħanħasal żgur. Fuq kollox illum tixebba u tista' terġa' tiżżewweġ. Ma naħseb li qed tistenna xi ħadd żewġ vera. Illa trid tkun taf, Iva qiegħda noħroġ miegħu. Inkwiet mhux feliċi, ma nafx saħħa terasi. Prova ftaħ qalbek ma xi ħadd tantx, tistrieħ ftit. Provajt niftaħ qalbek ma għana muktar ġibnet miegħi, ma nafx nista' nagħmellek jien mela. Biex imbagħad wara qablet miegħi aktar kweradni. M'għaliex naf. Jekk ma trix tajt iżomm kollox fuq l-istompu tiegħek u kompli għajja l-proġieħ. U li għax kienet ġejja hawnhekk biex tajt, tifhem x'naf taqra. Istenna aħna qrib l-ewwel. Għax jien marret bil-karozza tagħha l-belt. U mbagħad rat il-ġovan tira fuq tal-linda biex ma jagħtux fil-għajn. Qed tifhem. Imma dik tiġi bint. Ejwa, naf imma minn dejjem kien ifissa fuq dak. Mbagħad ma tafx int mara li tkun traskurata minn żewġa, qoddem l-laħam ukoll, qed tifhem. Jisobbi għanx, ma kontx naf il-problema kbira daqshekk bejnek u bejn Lena. Lena? Qed misser lek il-Lena. Jiena l-Ġiżella u l-Ġovanna qed ngħid. X'inhu? Ġiżella u Ġovanna. Mela. Imma ma jistax iħallek hekk? Ma tafx fejn int miegħu? Ġiel kelmek fuq żwieġ. Ġieli tfajtu xi kelma? Biex qal. U jien naf. Mela jien naf u ġib tkun miegħu Serafina. Għax fin nkunu qed nitkellmu fuq hekk. Ma tafx int? Imbagħad il-kliem idur fuq xi ħaġa oħra. U nibqgħu qisna kobba mħabbla mingħajr truf. Intara, ħalli fidejja. Lil-Ġovan mhux ħanaqgħu il-Kunsill Parrokjali, tibżax, ħaniġbdu lejla. Għax hekk iż-żwieġ jirnexxi m'hawnx isbaħ minnu Serafina. U jiena ċert, l-iżwieġ tagħkom se jirnexxi. Min fommok l-alla dum Benit. Ser, ġa, ma xenkun xara f'rasek, għavolja m'għandek xar. Problema. Minn dejjem kont fidil lejn dum Benit u tirrispetta l-familja tiegħu. Il-banda l-oħra, s-sur Pippo jiġi tziju ta' Martek. Ma nafx ta' bad ngħidlek ta'. Biss, li kieku kont minnek ma naġġiex. Forsi hemm xi żball jew nuqqas ta' ftehim. Ma nafx fuq kieku taqgħu gormolu feliċ. L-ewwel jiena rajt minn għandha. Mbagħad li jiena sema Ġiżella tajt kontra sur Pippo, u mbagħad radu tilha wara fuq tal-linja l-belt ammur għall-inbit jinta. Problemi, slalek tal-ħajja, naraw xi ħadd taqrar. Ma kellu xejn. Kien se jgħix bl-Arambit. Mort il-qara jien. Kemm xejn ma ġewx jiġu jgħidu li l-imiet Anġelu? Ximiet kull mandu ħasba żejn le, ma ġejn. Mhux dum feliċ għalli l-imiet. Ikkalma li għana m'għandi xejn. Għajdilha dum Benit. Le m'għandu xejn, inkwiet. Dak li għandu inkwiet, għassan kun nafu ġiġġinittu. Fuq xejn. Fatti dejna, li l-ek minn għallek biex teġijaw. Jien ċempilti xibti għamil, jien ċemplu u taċ għad għandi fuqin, għalli għaw mejiet waħdek. Tajja, kollu biex ma tuħux għadajent, bellajt il-mara tijaj. Mhux hekk jafu jagħmlu dawn. X'għamlu dott? Nċemplu l-ambulanza? Diġà kom il-mewġej gravi. Nisbitu l-pressjoni f'daqqa, forsi bl-inkwiet. Mhux qed għandu x'inkwit. Ninkwitaw għal-ħaddieħor aħna, qed taraw. Ejji ngħidlek jien nitilqu lejn sqallija u nħallu l-daw kollha jgħid xi jħawdu kemm iridu. Xi wiskot. Mhux niskot, mhux qed taraha. Aqgħod inkwita ċuċ. Ajma, sturdamek ħasħażin. U tispiċċa d-dinja l-oħra. Kulħadd ikun jafulek imbagħad. Ma nafx kif qatt inkwita għax kemm nafu jien qatt ma nkwita fuq xejn dejjem kan kien. Tiġ ngħidlek fuq xi inkwita fuq oħtok. U fuq il-ħabib tiegħek. Ġovan, fuq hekk inkwita. Oħti Ġovan. Inkwiet.
Jien li ma għadli xejn. Ma li għalt li dan stess. Se jerġgħu jibdew il-ħajja l-antika qalet huwa mhux ħadd tinkwet aktar. Ma jiena ma nafx trid tfisser bijadi. Mhux biex nżomma ġeżella ta' ma tal-partit ċiritu da. Ma vera liħor. Mux biex jgħala l-inkwiet, u biex jifrad il-familji, u ġib l-inkwiet fil-raħal, u inkwiet għalili. Mela sewwa, għax it-siju Pippoħolom li joħloq il-Partit Komunista jerġa' biex tpattijielu oħtok Ġizella reġa' tħolmod b'Ġovan. Lena, ejja ma nasewx konklużjoni. La tkun taf Ġovan dal-waqt jiżżewweġ. Tassew, saf l-aħħar u ħajżewweġ. Nifhom jaħdem xejn ta' bejnietna, imma qed joħroġ ma' Sarafina. Bonġu, ilu joħroġ ma' Sarafina, ma' minn ma ħareġ dak, u Alla jbierek, qatt ma nsewweġ. Insomma, l-inkwiet tiegħi huwa bejn Pippo u oħti Ġizella, imur inkellmu taf. U nikkonvinċih bi dak il-partit m'għandux iridu. U ma titkellmu konvinċew ukoll dik il-marra li magħha fil-karozza m'għandux irida laqqas. Mara. X'mara jgħidu Benit? Ma tafx mara hi. Dik li kont magħha fil-karozza, Sur Pippo. Ejva, ġew waslulek? X'inhu? Jiġifieri qed tametti li kellek mar oħra miegħek? Ma kelli xejn naħbi, kif ma kox naddil magħha minn nofs taraħal. X'hemm ħażin? Naqas xejn. Stennini ħik, samur nippakja nġib it-tifel wara niġi miegħek. Sena, taġġilx, taġġilx. Ma tippakja xejn. Ma tuħu xejn u min tisejra mkien. Tafu min kienet dik il-mara? La nafu, u qasirdu nkunu nafu, gawdija. Is-sindku ta' Taormina Dun Benit. U magħha kellha delegazzjoni. Ejva. Mela Siċiljana bħalek, Sur Pippo, mhux hekk? Ekku, u biex tkun taf, jiena u trabbejna flimkien. Kbirna flimkien, innamrajna flimkien, u rqadna flimkien. U x'hekk Dun Benit. Dak inti tajdu. Biex tkun taf dik il-mara qatt ma kont nafa qabel sirt nafa l-aħħar jiem. U istart inkun naf. X'ġie għamel Ġovan? Ġewwa dari. Ġi fiċċem. Għax ma ġiex uffiċċju. Ġi l-uffiċċju ma sabek xem. Anka jiena meta ċempit qalu li minti xem. Da żgur, għax konti tiddur ma' Sinjorina Sindku ta' Taormina. Taormina. X'kont qed tagħmel magħha? Biex kont taf dak il-ħin kont sejjer iwassar għall-ajruport. Konna dak temmejna diskussjonijiet wara l-ġemellax tar-raħal tagħna u ta' Taormina. Imma din ta' Ġovan, mhux sa hawn! Ma ħafna ħaġa fuq ix-xejn u nixtieq naf qed jasses il-passi tiegħi. Ħadd mu qed jasses il-passi tiegħek Ġovan. Sakemm tiġi wara nisa li mhux miż-żewġin, ma jimpurtax. Imma nisa miż-żewġin ħallihom bekwiethom, fimt? Xejn ngħidlek jien, ħatibqa' tiġri wara tufaħi projbita? Dik mara miż-żewġa ta' għandha l-Sur Pippo għandha tifel ukoll. Tejja mela, nies ma kellmux lin-nies. Jien mort biex inkellem mis-Sur Pippo, imma ma kienx hemm. Mela ma kienx hemm mistek ma tħall Ġovan. Mhux jistibnitni biex nidħol ġewwa. Għax ma tajċ illi dal-aħħar battu konfoffa kontra tiegħi Dun Benit. Jaw, wasal iż-żmien li tibdel il-kunsill parrokjali u l-preżenza tiegħek dak il-kunsill biex mixtieqa, Għall-informazzjoni tiegħek Ġovan, jien ġan iżżid tislek ma' segretarju. Imma jekk biħsiebek iġġellet is-Sur Pippo ma' oħti Ġisella, jien stess intajjel lilek rasek. Tifhem? Aħjar minflok ma tajjer rasi. Ittajjer mill-kunsill parrokjali l-membri komunisti li għandna Dun Benit. X'inhu? Komunisti fil-Kunsill tal-Knisja. Jekk kien raġa Ġovan, għajt minn huma. Imma jekk m'għandekx provi, ħażegun għalik, għax ix-xewwex tkun. Insomma, mbattax. Fil-kunsill tiegħek daħħal il-mentrit. Hemm l-awtoritajiet jassu fuqek. Imma se nagħmilha ċara b'nissa. Fil-kunsill tar-raħal mhux sa jkun hemm sindku komunista. Ħejreġ jien oħt. Sindku komunista. Inkwit. Inkwit biss tridu nisa dan ir-raħal, bekk biss jitpaxxew. Imma jien mhux se noqgħod ta' noqgħod u naqla daqqit fuq wiċċi, nitlaq u nħallikom titkaxkru mal-kurrenti ta' tlamajiet. Lejli t-eżonix, m'għandix kienx naħli f'kunsilli, iżjed u iżjed jekk irnexxin il-pjani għandek moħħi. Il-preżenza tagħna tkun tista' nafti fil-Kunsill Parrokjali Pastorali mhux hekk? Iva, imma importanti li jkunu hemm. Veru li qatt ma ħareġ xejn ta' sogħu minn hemm, imma
Inkunu nafu x'inhu jiġri. Jien minix ngħid li m'għandix inkunu hemm. Jien m'għandix ħilda kollox. Ma xi ħaġa oħra. Dwar il-Gażil l-Aħmar, fl-interess tal-Gażil l-Aħmar. Li nafija tal-qalbna l-għol. Hemm bżonn naraw fejn ħaniltaqgħu tafux. Nista' konna fuq x'qegħdin titkellmu li ħawwadtu li moħħi tafux. Għandna mhix fuq il-kunsill ta' Dumberit kun qegħdin ngħidu. Iva, sar, immissa daħlu affarijiet oħra. Għandna bżonn għalluna tiegħek. U tiegħek ukoll ġina. Musta tivvintaw xi oħra bħal meta ħadtu li trattibu ta' Dumberit ma ġinawx. Fil-każ, lilu ma tafx iżjed ġina. Imkilek nisemmilek il-Dumberit. Inti tindaħax melħa. Aħna ma' Sur Pippo qegħdin nitkellmu mhux miegħek, kemm taħseb li inti bravu. Tifhimniex ħażin Ġovan, imma it-tnejn m'għadniex żgħar. Jaw għalek xi ħaġa Dumberit? Dumberit ja. Żgur, u mid-dera beħsibu ġebidna mhux hekk. Għal-kontrarju, Dumberit għandu pjaċir bik. U għalhekk irdu naraw x'se nagħmlu. Xi tridna nagħmlu mhux nagħmlu. Nifissaw id-data tat-tejl. Ġisumir, x'ġrawlek Ġovan? Bambi miegħek. U mela jintajb għal-kunsill bħal dak. L-importanti li jkun hemm xi ħadd mill-Gażil. Għax ma tgħidx il-venzu. Għax biex kun taf aktar ma tlelilkom jien. Minx ixti taqta' qalbek sar. Laqba li tkun preżenti għall-laqgħa u ħalli lili nitkellem. Unkun nisni l-pastur. Insomma, nipprovaw imma dwar il-ħanut jien naqta' qalbi. Diġà għatlek sar, ħalli kollox f'idejja. U mbagħad jekk taqra xi ġrieda sa tagħmel. Ifhimni. Hawnhekk mhux se jibqa' kif nafuh. Irid naqilbu Gażil. Qed tifhem issa sarf. Ħalli f'idejja Sur Pippo, u mbagħad infhemu kollox jien. U mhux tifhem li kollox jintax, u għandna sa nagħmel. X'għamlu naħdem innar? Aħna fuq il-nar xiftemna. Aħna maħniex miż-żewġin, imbagħad nhar iż-żewġ naraw. Jekk tu darbar ikollok kien biżżejjed biex tagħmel nar kemm trid. U barra minn hekk. Int terġax taqbis. Għala ġova, għala rġajtu għamiltu ħbib. Ħbib, jienu hi. Entu tziju banit. Kontux miksurin? Insomma, miksurin. Daċe noqas taftej mux imma għana ħanġajna kollox. Għanelek, il-sotu, kelli raġunin. Iċin tamela. Inni ma niġi ntiħda qatit. Anki Sor Roberta. Hemm minni Ġovan minn mindu fetaħ l-orfanotrofju. Xejn, bla ċans. Asrem minni, narak u nittik. Tifla sabiħa bħalek. Għallini Ġovan, kieku taf xtaqbida għandi ġovija. Kemm il-darba ġejta għandek jien biex ittini parir. Forsi jien naf niftaħ qalbi miegħek. Jena ma nafx x'inhu ma l-problemi tiegħek, ma jekk nista' ngħidlek intik parir. Parir wieħed nista' nagħtik jien lilek. Ara Ġovan, kollostew Ġovan. Ara nepotija, dan x'kien nepotija. Inni ma niġi narak tziju Beni. Kajt toqgħod tinkwitalija taf, x'issa Ġovan. Reġa' ġie jibda jgħinni. Nub Ġovan ma komplix studja saċerdot jaħasra. Taħseb ikun magħtuħ għal dik il-missjoni jien? 100%. L-aktar fejn jagħtu l-pariri. Allura, kif għajna fuq il-Kunsill? U hekk kont qed naħdem ara. Donnom li tal-Gażil l-Aħmar ġejjin biċċajt. Tgħidlix irid ninkwetatax. Imma se jibgħatu lil-ġina u lil-salvu. Hekk tinxhom xi ħaġa tinten Dumberit. Tinten? Ħażin. Għala. Dabbar. Skużani l-aħwa, imma kelli nirarga malaj. Għadu kif ħallina ċuż daqron for miskin. Omu lejt il-missir ta' dejjem, id-dew ta' dejjem jiddifu u jissiħ fis-slem. Mela, nistaw nibdew. Baqnu jiġu ban? Tixtari l-baqnu jiġu. Ejva. Diġa bdejtu. Waqf li l-arloġ. Maġġa xej Saravina. Skużawni. Ħaġa żgħira. Mela, nistgħu nibdew l-aħwa. Kif tafu? Mela diġa bdejtu. Suppost il kwarta li bdejna ġina, u bil-qiegħda. Skużawni, imma rrid tintajn li salvu. Mela karota tal-għada ma miltu? Għax ma tantx fejn naħam? Niċċajta.
Poġġi bil-għeda nibdew. Mela, l-għol ma nibdew ħuti. U li ringrazzjaw il-Kunsil Preċedenti tas-sena ħidma illi għamlu. Xbajt sal-pona kamjeri. Intax ma titlax. Jini disnin imħajjer għal xol ta' sakristan, xol bħal dak ma nibdu ma xej. Għadek ma nafx intrigo, Giuseppe. Għadda fl-odok minn għandu funerali. Inti mittix taħdem. Jifem ma minix għal-qalbi. Jena nħobb xol kreativ, tampen, ta' sfida. Kiku għan dizzer konna lik mul-boxer. Jifem ma jena raġel bħala miex għal biex għal Ija, minti miex ma' senateri engineering, għed taħdem? Xi tridni nagħmel, noqgħod bidejja ħuża i bla xogħol fisser bla flus, u bla flus fisser bla flus. U bla flus, la tanna u għazbus. Biex għedda. U għax ma dik il-frażi hemm ċajta insomma. Imma jiena ma rridx nibqa' numilja ruħi nagħmel dak ix-xogħol ta'. Numilja ruħek engineer. Tarasnante. Jien niftaħ il-fosos u l-katusi ta' dranaġġ. Dak xogħli. Sari ġorbu? U biex il-Kunsil jibda bi kbir, se nħabbrilkom proġett kbir. Proġett storiku. Proset Dumbenit, proset tassew. Nis-sekondak jien. Is-sekondak ta' xiex. X'sena għamili, għadda maċċej. Mela ġab dejtu? Il-nasija li bdejna sal b'sib postok. Fux qed titkellmu? Fuq il-proġett il-kbir ta' Dumbenit. Saf l-aħħar, taf li ma għamilx il-gvern u l-kunsill, ħajamlu Dumbenit. X'sena għamil jien? Sa' kunaf sena għamil jien? Issa terrenġa toroq. Poġġi bil-għeda salf. Il-proġett li kont se nħabbar huwa proġett li nagħmlu statua ġdida. Proġett tassew storiku, proset Dumbenit. Ir-raħal qed jikber sewwa u għalhekk xieraq li konna żewġ festi bħal il-ħula oħra. Waħda ta' San Katal li tal-Każin l-Aħmar għamluha tagħhom. U għalina tassew il-festa ta' Santa Filomena. Kumpanija. Kumpanija. Negozju li ma jfalli għad. U l-ideja tajt li jintanġ. Jien, meta? Funerali. Funerali? Kumpanija li tuħsi il-funerali. Biex li għazina nego, u kif għattint, negozju li rendi żgur. U din-idea jinta kielet. Rose danx. Jestu, għasta ħagġina. Mux naqtaħħa, imma weċċak għaxina li l-kazin tara ħaleh bi kwietu. Kelkom zon tħobbuħ, daqska minħobbuħ aħna sal-Katal. Xie trittajt fuq il-kazin l-aħmar bħalek? Tkellem! Ma nis il-kwalità tiegħek jien ma nitkellimx. U kieku kont naf li ġejtu mażulin għal dan il-kunsill, ma kontx niġi. Issa dawa. Daqshekk, issa żejjed. L-ewwel għadana ħnedew biex liet. U mena, għall-informazzjoni tiegħek in-nies mhux jien nażilhom. Mela li kien jiddependi minnek, jiena ma kontx nażilna. Mhux qed ngħidlek salb jien. Imxi l-barra, m'intix tidduna li qegħdin fuq l-istonku tagħhom. Najtu ma ġejtux, kontu tagħmlulna pjaċir kbir. Vera nurkom pjaċir ja biċċa ta' faċċola l-int. Imbasta ditla titqalbek kull filgħodu. Istispoġġina għadda kollox. Mhux għadda kollox, imma sa nitqaxxara li għandna frasa n-nikfela Skużani, Dumbenit. Ma ġara xejn mena. Ajma.
ħsibu jenux. Imma ċempen il-dun feliċ, tafx. Għadun feliċ maħalli xemili, kif inu issa? Issa mux ħażin, imma wara dik il-battikata, ħassu xi ftit ma jiflaħx. Midder ma jiflaħ sewa biex ma marċi għaddes dal-ħodu. Il-qaddes b'dilajn Ġovan. Ma doffix il-benġila għandek hemm dobbenit. Laqas għaraj daqqa komminant Mike Tyson. Għanna nafxinu ġejax, jisneb nara doppju. Fil-kas mur għara professur. Waqti. Laqwa li m'għandek xejn gravi, jiena ħamur niftaħlek l-uffiċċju. L-odwa tajba. Ħanwaslek sal-bib, Ġovan. L-odwa tajba, Ġovan. Għadkom miksurin dom it-nejn? Miksurin maħniex imma la li niprofa niftaħ jien. Insomma, dal-għodu teħxkom għallu fuq għahdi għibnisja. Laħu xajna għandek, jom? Sowa jgħidu? Min jilaba dal-għaddejs? Maw xar minnu? Jiena ma nafxux ma konċem. Imma kif smajt, il-ġlied ġina għalatu. Skont li ma qampina tisma netta. Jiena mhux hekk smajt. Skont kif smajt jien, mena tal-każin ta' steqer għalatu l-ġlied u d-daqqa ta' pom li ħadu benit. Suppost huk Ġovan għalaħħa. Hija Ġovan. U żgur, għax meta dun benit bal biex iferraqhom, mena ħasbet li kien huk Ġovan u dak ħassoltu jipprova jipprofittaruhu mill-okkażjoni ta' fis. U fajritlu daqqa ta' pom, ġajlu. L-ebdun benit maġġa għaddez dal-ħodu. Mistaġbi, għajnu kif l-imbenġla kollha, xorti tajba għalli Anġlu li ma telifix għal kollox. Milax, daqqa ta' pom fajritlu. Mnalla ħalli saħija Ġovan. Taf ikun hemm min ma jħux gost. Għax kulħadd jaħseb l-istess. Ifhem il-puntijek nifmu u naħseb li għandek raġun. Jena il-parir ta' Juri, skulptur professjonali, għalli għandkom statwa eccezzjonali. Teżor sejħela. Najtina mbagħad se nagħmlu biha. Edu għafliċċa għad-devozzjoni, imma l-festa toħroġ l-istatwa ġdida. Nerġa' ngħidlek dun benit. Taf ikun hemm min ma jħux gost. Isma, dana mussa kun l-ewwel raħal li għamilna biċċa xogħol bħal din ta. L-aktar li qed tinkwetani, mhux il-biċċa xogħol. Il-flus. Irridu flus għall-istatwa u rridu flus għan-niċċa tal-istatwa l-antika. Għal-flus tinkwetax ħin. Il-flus jiġu. Tiftakar meta minna il-ġabra l-istatwa ta' Brampatti? Kemm konna ġbarna? Dun benit il-flus jiġu żgur. Minna ħatijajna mill-li nista biex niġbru is-somma meħtieġa. Nibża li jkun hemm ma jħux gost u jqal l-inkwiet. Ġovan x'qal? Ġovan sejni di kampanji ta' ġbir ta' fondi. Ara vera era xi vlenta. Kellimtu jien, imma kollu għaxi. Dak rasu jibsa. U l-bizza konna ferraħat tafx. Hija ma dabil li l-istatwa toħroġ darba fis-sena mhux se ġela sara. Tqali xinti s-sarraħ, taħx kan dok niprofa nikonvinċi imma rasi jibsa dak li waħħal f'moħħu li jagħmlu. Statwa ġdida jrid u statwa ġdida jagħmel. Jagħmelu mela. Il-Monsinjur kelmek. Monsinjur? Mela ġiex il-Monsinjur jibgħal issa. Giuseppe il-Mons, mhux hekk bajla ngħidulu. Isma' għandu xi proġett għal. Proġett? X'in proġett? Se jwaqaf kumpanija. Moħħ it-teatrini baqali. Teatrini. Kumpanija li tiħosseb il-funerali. Funerali? Ej, u rridek ninvesti fija. Anka jitħat jew bisħab tax kif qalli hu dan negozju ma jfalli qatt. Se nitlaq minn sakristan. Min josbota xi minuta, u l-ġiet għal-ġurnata sinidej. Ma ġiet għal-ġurnata xejn. Il-laqa ntemmet ħin blawat meħabba l-ġlied, dak li mesek niżid fil-minuti Ġovan. Ma narġawx nibdew mena trid? Lis-segretarju jiena ndirizzajt. Naqta. Progress laħwa, progress. Ma nux naħlu ħin fil-vojt. Nibdew. Ara, il-laqa. Le Ġovan, il-laqa issa qatt ma saret. That's it. Tajjeb, isu qatt ma kien xejn. Nibdew. ċefu l-agenda. Mux l-istatwa ta' San Katalt? L-istatwa ta' San Katalt. Mela. Ġejjin intkom? Qed nistennew ġihad. Ħalli l risposta biex jiġi l-każin. Ma jidħolx il-każin. Jinsejsa l-każin. Ġej Ġorġ. L-leħan qataħtu tiħor.
Miki. Minn hawn għaddajja, għax ma tantx niflaħ. Ħallejtkom mela. Meta ma jkollkomx tagħmlu, ejjew sal-każin. Tlaq mela widna. Komplu? Itkellimtu? Kellimtu. Ibieħ Ferit, ħarud bid-dar kollox. Ibieħ ħafna. Imma min jaħkun titlob tiegħu, ċan Kemm? 8,000. 8,000? Bil-prezza ġebhom, jiena familja għandi tafx. Tinkwetawx. Xibela fattur minn qal żgur. Nittamaw fil-provvidenza divina. Xibela fattur nsibu żgur. L-ewwel ma rridu nibdew aħna bil-kampanja ġbir ta' fondi. U norganizzaw attivitajiet. Iva ġina, basta ma nevventawx xi serata dvarjeta. Ġita kellek moħħi Dumbenit. Imqalsa sqalija, intix taħseb ġovan. Jena naħseb li idea tajba Dumbenit tafx. U jekk naħdmu bil-aqal, jibqa' naqlek tajjeb minna. Skużawni tafux. Iba jekk se nagħmlu ġita sqallija, insibu x'imkien ieħor sura ta' nies. Mela sqallija mhux ta' nies. U ma tiktirna xi. Immorru x'imkien ieħor mena, ma jimpurtax. L-Amerika sabiħa tant. Wara l-Amerika oħra Russja. Ala, Serafina, ħodu break, mhux bil-kafe u galettini. Kien ili biex nitloq, veru li taqla xi ħaġa tal-flus, imma mhuwiex xogħol adattat għalija. Li kieku minnek kont insib xogħol ieħor u tinqal għalih ta' Jaqgħu. komiku, għax tgħid jew iddaħħal. Ejja, tara għamil xi ħaġa tajba ġid mela, id-daħħaq m'hawnx aħjar minnu u l-aqwa mediċina. Ħallejtu waħdu lil Johnny. Johnny mhux diġà għedlek li għalja ma jfisser xejn. Issa tara kemm ħajdu iduru jaqa' tifittix li dak. Għarġu maħej marrieklu jiddebertu. Dak li ma għamlitx meta kienet ċabba qed tagħmlu issa xi żewġiet. Żgur. Hemm ġovan babysitter. U li uħru kol Wenzu. Qabel, jissakkar il-ħamut minx in jisbaħsa ma jidlam. Issa non bidajti għal-ħela. Għal-fen baqtu, Wenz. Hemm dak iċċu Giovanni għamel tajjeb. Għandu ġi solt. Fate, skużi, jimportan għafti ta' unek sa' kan nixxi fakkat sigaretti biss. Basta middum lejx, ha? Le, nofs minuta għu. Basta middum lejx! Ejja. Nizzewweġ taraf x'imbat jaraw x'jagħmlu. Mhux hekk. Ma l-inseptur tagħhom dawk. Qatt ma jkunu li niekol magħhom, jaħsbu li se nagħmilhom disunur, Ġeġa? Ma għandhom ċavetta. Ġej, stanna ftit, ġej! Grazie, Giovanni. Tox ħares li jek ta' jina mux samur għal-tizziju bjanit, mela li biex nkun kaġun il-mew tijaw. Emma xejn, jina niprofa nfemek għad ma zibti ċans, issa deċidejt u tlaqt. Tlaqt minn fejn? Il-konvent u dejja dak lajja tal-madre miħaj għat ma għadet grazzja miħaj dik. Tlaqtu ġejtaw? Jaf xaħat li ġejtaw? Inti bistaf.
Imma inti lili ma kontx tgħidli li jekk nitlaq jew naħrab niġi għandek u tuħu ħsibiet. Issa nfhem jekk trid keċċini, imma forsi nitlaq barra waħdi u jaqbadni xi raġel u min jaf x'jagħmel biha, min jaf xi jispiċċa jsir minni. Jiena jien mhux qed inkeċċik, ma trid tifhmu, jiena hawnhekk mhux qiegħed waħdi. Hawn il-mama? Il-mama mhix hawn, ma jiena mija għandi l-oħtinetta, hemm wen su raġel tagħha, kombinazzjoni miegħu xi ħaġa marru jieklu. Aħjar mela weħdna qegħdin. Ewa, u t-tifla kol tagħhom ta' insomma, li kalla ta' saħir mbagħad. Giovan kull marritu li norqod hawn il-lejla mbagħad għada nħu ħsieb jien fejn ħanorqod. Dik xi ħaġa? Jekk m'intix ħajjiena? U le qed ngħidlek għat-tew u l-kafè. Ma nagħmel tebellumi u tallaħuni. Santellali. Ma xebbaħhom xejn dawn l-irġiel. Eta. Mhux tiegħi. Tgħidli qalbi ta' dak id-demonju. Daħħal xi xitana u ġew. Rabbit miftuħa. Uj. Għanna ċaj. Kollox sew Dumbeni. Hello? Iva mqiegħed. Dumbeni talik. Iżen. Hello. Iva la ċiprit Dumbenit. Bonġu. Bonġu madre, għana xi ħaġa? X'inhu? Ma għaditx il-konvent, ma fejn għadet? Minti ċerta? Ġara xi ħaġa Dumbeni. Ġizi. X'ġrala? Ma għaditx il-konvent. Ma għandix il-kunvent, mela fejn raqdet? Natiku sensazzelili, fejn għadet? Jiena hawnhekk irqad Dumbeni mhux il-kunvent. Wara Rasa, għaxtira rasa. Imma lija, memġa xej paċi. Inkwit biz. Ej, bad ma jibsajed. Alamma, Sagristija! Skassam sagristija! Għaxċib porta del sagristija palista jinċizi. Ħarbet bil-konvent.